Fil-Parlament sar magħruf li l-fondi allokati għal ħarsien tal-familja li jaqgħu taħt il-Ministeru ta' Chris Said naqsu b'1,400,000 euro. Fost dawk li l-Gvern għażel li jnaqqas il-fondi allokati lilhom hemm l-Aġenzija Appoġġ u l-Aġenzija Support b'total ta' 585,000 euro. Fl-waqt li l-budget tal-appoġġ naqas b'178,000 euro, dak tal-Aġenzija Support naqas b'407,000 euro. L-Aġenzija Support toffri servizzi lil nies b'diżabilità u lil familji tagħhom, filwaqt li l-Aġenzija Appoġġ tiffoka fuq il-bżonnijiet ta' tfal u familji fil-bżonn. Malcolm Tortel li huwa psikoterapista u ħadem mal-Aġenzija Appoġġ iddeskriva din id-deċiżjoni bħala bla qalb. Kwotat mill-ġurnal Malta Today, Tortel kritika d-deċiżjoni tal-Gvern fuq żewġ lati. L-ewwel għaliex dan il-Gvern jgħid li għandu għal qalbu l-qasam tal-familja iżda mbagħad naqqas il-fondi lill-appoġġ, u t-tieni li fl-istess ħin li qed jgħid li din id-deċiżjoni għamilha biex isalva l-impjiegi aċċetta li jħallas 6,000 euro fix-xahar għal konsulent ma' George Pulicino. Huwa qal li s-social work f'pajjiżna mhux veru li qed jiġi apprezzat.